Miex ibrit mumaġġelu skont kif pjanat ix-xogħol fuq l-iskola primarja l-ġdida tal-Qawra. Bl-ewwel żewġ solari tal-iskola diġà bdew jieħdu s-sura tagħhom. L-iskola l-ġdida qed tinbena fuq medda ta' art mifruxa fuq 9,500 metru kwadru. L-investiment fuq din l-iskola mistenni jilħaq l 10 miljun euro. Ix-xogħlijiet kollha ta' bini qed isiru mill-fondazzjoni għall-iskejjel tagħha u mistennija tilqa' l-ewwel studenti f'Ottubru tas-sena d-dieħla. Il-pjanti ta' din l-iskola kellhom jinbidlu minħabba l-fatt li kull ma jmur il-popolazzjoni fil-lokalità qiegħda tkompli tikber, tant li saret l-akbar lokalità li fija jgħixu nies fil-Gżejjer Maltin. Fil-fatt, din l-iskola se tkun qed tilqa' fiha tfal ta' kulturi u nazzjonalitajiet differenti, kif jispjega l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-iskejjel tagħha, Mario Gafa. Minn Child Care Center, Kindergarten u minn Year 1 sa Year 5. Ġifieri sa tkun skola primarja kompluta. Ħajkollha 40 klassi, sa jkollha wkoll sporting facilities għax aħna qegħdin nagħmlu minn kollox biex it-tfal in the room sports ta' età żgħira ta' fuqhom Malta għandna problema bl-obesità. L-iskola se jkollha sala u bosta faċilitajiet sportivi lill-komunità se tkun tista' tagħmel użu minnhom wara l-ħinijiet tal-iskola. Fosthom żewġ badminton courts, ground tal-futsal u indoor gym. Iż-żewġ solari ta' taħt l-iskola se jservu ta' parkeċ għal 400 karozza. Hemm problema kbira bil-parkeċ u aħna barra li sa nagħmlu skola biex tintuża għall-istudenti, qegħdin nagħmlu wkoll illi din l-iskola tintuża mill-komunità ta' dak l-akwat, ta' dawk l-akwati. U għalhekk aħna qed ninvestu dawn il-flus fl-underground car park biex din tkun tintuża. Minn kulħadd wara ħinijiet tal-iskola u s-sibtiet uħdud. Is-Sur Gafa spjega li la darba jitlesta l-parkeċ jibda l-bini tal-iskola flimkien ma' sala kbira li se jkollha aċċess dirett minn barra għall-użu tal-komunità. Żied jgħid li l-fondazzjoni qed tibni l-proġett b'responsabilità lejn l-ambjent fosthom b'sistema ta' ġibjuni li jilqgħu l-ilma tax-xita, aperturi double glazed u soqfa u ħetan miksija b'materjal li jikkontrolla t-temperatura u sistema ta' dwal LEDs li jkonsmaw ħafna inqas enerġija minn lampi konvenzjonali.